Wieħed mis-suġġetti li jinteressani ħafna huwa dak li jitratta Anglikani li saru Kattoliċi. L-Anglikanizmu huwa dik il-fera tal-Protestantizmu, fera partikolari ħafna għaliex hawn min anqas iqis l-Anglikanizmu bħala Protestantizmu pur minħabba x-xebħ kbir li hemm bejn il-Knisja Kattolika u il-Knisja Anglikana, speċjalment fejn tidħol anke l-liturġija. Imma jibqa' l-fatt illi matul is-snin diversi Anglikani, ħafna minnhom magħrufa fis-soċjetà, iddeċidew, u dan ma kienx fuq mument wieħed imma fuq firxa ta' diversi snin, illi jaslu biex jidħlu fil-Knisja Kattolika. Għalkemm dan il-proċess insejħulu konverżjoni, jiena nippreferi insejjaħlu pellegrinaġġ, bħalma ikun pellegrinaġġ dak li jagħmel wieħed ludi meta iħoss li għandu jħaddan il-fidi nisranija. Hemm qisu ċertu xebħ bejn l-ewwel u t-tieni. Diversi kienu dawk l-Anglikani matul dawn l-aħħar 2 sekli b'mod partikolari li jiddeċidew li jsiru Kattoliċi. Inkun nonqos milli nagħti stampa ċara jekk ma nsemmix pionier f'dan il-qasam, il-Beatu Kardinal Ingliż John Henry Newman, li l-qudiem nitkellmu iktar fit-tul dwaru, li influenza eluf ta' Anglikani kemm f'pajjiżu l-Ingilterra u anke lilin mixtut tal-Ingilterra biex bħalma għamelu jagħmlu il-pass li jmiss f'dan il-pellegrinaġġ, jiġifieri li jħadnu it-twemmin Kattoliku. Irrid ngħidha ċara mill-bidu li dan il-proċess jieħu diversi snin fil-każi kollha u mhux hekk biss, imma hemm ukoll involut l-element tas-sagrifiċċju. Għaliex kull min huwa mitħla tal-ambjent Anglikan b'mod partikolari fil-era Vittorjana jaf kemm il-Knisja Anglikana li kienet the established church dakinhar iktar millum ma kienx tieħu pjaċir meta xi ħadd minn ulieda jagħmel dan il-pass lejn Ruma. Għaldaqstant matul dawn l-aħħar 8 snin jiena ġbart biografiji osra, speċi ta' sketches osra dwar Anglikani minn madwar id-dinja li ħadnu il-fidi Kattolika. U bil-pjaċir minn quddiem ngħid li dawn anke ġbarthom fi ktieb li semmejtu minn Newman sa Blair, Anglikani li saru Kattoliċi. M'hemmx tul fil-biografiji huma osra, it-tul jidħol biss fil-każijiet ta' personaġġi importanti bħalma huwa Newman innifsu, u fihom ippruvajt nitkellem dwar dak li wassal lil dawn il-persuni biex iħadnu il-fidi Kattolika.